Il-linja tal-ajru Ġermaniża SunExpress se tibda topera darba fil-ġimgħa lejn pajjizna. Dan wara diskussjonijiet li kellu l-Gvern Malti ma' wieħed mill-operaturi kbar Ġermaniżi magħruf bħala Frosh. Għal dan il-Ministru tat-Turiżmu Karmenu Vella li fisser kif se tibda topera is-SunExpress lejn pajjiżna. L-FTI waħedhom dal-operatur waħdu qed iġib mal-50,000. Illum qed jaħdem mal-Air Malta u qed iġib it-turisti minn l-ajruporti ta' Frankfurt, Munich, Düsseldorf, Hanover, etc. Barra minn hekk il-Ministru Vella żied jgħid li sa Novembru tas-sena li għaddiet it-turisti Ġermaniżi kienu jammontaw għal 141,000 u li issa se jibda jkun hemm titjiriet minn ajruporti ġodda Ġermaniżi. Dal-istess operatur se jibda a charter operation, jiġifieri se jikri l-ajruplani minant airline li hija SunExpress u se jibda jaħdem minn 3 aeroporti ġodda. Dan ifisser li l-ajruporti Ġermaniżi ta' Leipzig, Stuttgart u Hanover se jkunu maqudin b'titjiriet differenti lejn Malta. Da se jkun qed iżid ma' 9,000 Ġermaniż oħra għax-xhur li ġejjin. Intant sas-sena 2008 t-tieni l-akbar suq turistiku lejn pajjiżna kien il-Ġermanja. Fl-istess sena kienu ġew lejn pajjiżna xejn inqas minn 150,000 turist, 20,000 aktar mis-sena ta' qabel. Għaldaqstant permezz ta' din id-deċiżjoni is-suq Ġermaniż jista' jerġa' jsir it-tieni l-akbar suq wara li rajna li fl-aħħar snin kien is-suq Taljan li kiber u ġie fit-tieni post.